Raġel li minkejja li jaħdem ma jistax ilaħħaq mal-ħajja u ilu sena jgħix barra. Din hi realtà ta' diversi nies f'Malta. L-isforz li sfidi fil-ħajja qegħdin jaqtfu weħidhom. Charles Gauci huwa wieħed minn dawn. Joqgħod f'parkeġġ fix-Xemxija fejn fix-xitwa jorqod fid-dajsa filwaqt li fis-sajf fil-karozza tiegħu. Jis-segwazzjoni palissa tiegħi norqod ġal-karozza ġad-dajsa, fix-xitwa fid-dajsa fis-sajf fil-karozza. U kien jgħix ma' tfajla tiegħu iżda meta ma baqgħux flimkien spiċċa barra fit-triq mingħajr saqaf taħt rasu. Minn din ir-relazzjoni huma kellhom żewġ titfal u minħabba f'hekk kull xahar ikollu jagħti 500 euro f'manteniment. B'hekk minn paga ta' madwar 800 euro u jkollu jgħix madwar 300 euro fix-xahar. 800 fix-xahar naqla jiena. Bid-800 fix-xahar laqas tagħmel għad ngħidlek, tanti vodi 400 ma timmet jifdel li 300 fidi, ngħaddi kważi mkaxkar. Għal bżonnijiet bażiċi, Charles jispiċċa jmur bil-moħħ bi flukandi biex ikun jista' jinħasel. L-affarijiet personali li għandu jinsabu kollha fil-karozza u d-dajsa. U għal Manet News li ġieli rritorna lura fil-post tas-soltu u sab li jkun hemm min jiftaħlu d-dajsa u jisraqlu l-ftit ħwejjeġ li għandu. Din il-ħajja hi waħda diffiċli, hekk kif minn barra nuqqas ta' flus u jkollu jgħix barra sew jekk is-sħana, xita jew rieħ. F'din is-sitwazzjoni u li jridu kontinwament isaqsuh meta se jarawh, minħabba li għadhom żgħar huma ma jifhmux is-sitwazzjoni li jinsab fiha. Għax huma testa li dan meta jkollok il-posti jekk ħaniġu. U kif ngħidilha binti qiebsa biex tikri, imma tibqa' tgħidlek da, meta ħajkollok, meta ħaniġi ngħixu miegħek. Jagħmlu kemm miegħek. Charles talab l-għajnuna tal-gvern, iżda jgħidilna li ħadd ma ta' kasu. Karba waħda jisfida lil Prim Ministru Joseph Muscat biex imuru jara l-istat ta' għixin tiegħu biex jifhem x'jiġifieri tkun batut. Jgħid li dan hu gvern tas-Sinjur u mhux tal-ħaddiem. Nixtieq il-Prim Ministru gvern tal-kustjenza tal-ħaddiem jiġu jara banih. M'għandi faħam il-blu ta' xejn għalhekk nagħmel kollox fil-baraħina. Is-sitwazzjoni ta' għixin tiegħu sejra l-ar, hekk kif anke l-liċenzja tal-karozza waslet biex tiskadi u m'għandux flus biex iħallasha. Jekk dan iseħħ, anke din ikollu jitlef bi sfida oħra fejn jissielet biex jgħix.